Għal 5 xahar konsekuttiv komplew jiżdiedu mhux biss il-wasliet tat-turisti f'Malta iżda wkoll l-infiq tagħhom fil-Gżejjer Maltin. L-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li Mejju waħdu raq il-wasla ta' aktar minn 374,000 turist. Din wieħeda kienet tfisser żieda ta' aktar minn 22,000 turist fuq Mejju tas-sena li għaddiet. Imqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet li l-jieli li turisti qattaw f'Malta telgħu għal 8.6% biex qabżu 2,200,000 lejl. 9 minn kull 10 turisti li ġew Malta għażlu li joqogħdu f'lukanda. Il-turisti li żaruna f'Mejju damu fostna medja ta' 6 iljieli. Il-turisti mir-Renju Unit baqgħu l-aktar li jżuru lil Malta għal btala b'aktar minn 93,000 turist. Minnaħa l-oħra naqsu turisti mill-Ġermanja, Franza u l-Italja. U żdiedu sew dawk mis-suq Pollak. Dwar in-nefqa tagħhom f'Malta l-NSO qal li f'Mejju din qabżet 363 miljun euro li hija żieda ta' 16.9% fuq l-istess xahar is-sena li għaddiet. In-nefqa medja kull lejl kienet ta' 165 euro. It-turisti li żaru Għawdex u Kemuna, kemm dawk li qagħdu għall-ġurnata u dawk li raqdu fuq dawn il-gżejjer qabżu il-222,000. Jew kważi 60% tat-turisti kollha. U f'ħarsa lejn l-ewwel 5 xhur tas-sena t-turisti li żaruna qabżu l-1,400,000 turist. Żieda ta' 14.3% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. In-nefqa tat-turisti f'Malta skorriet l-1,168 miljun euro li kienet tfisser żieda ta' 21.9% fuq l-ewwel 5 xhur tas-sena. Bin-nefqa ta' ras għal ras ta' kull turist tiżdied b'51 euro għal 823 euro.